Appell imqanqal mid-direttur tal-Caritas Monsinjur Victor Grech li jekk il-Caritas ma tingħatax l-għajnuna meħtieġa se jkun hemm periklu serju ta' nuqqas ta' sostenibilità ta' programmi ta' riabilitazzjoni li din l-għaqda tagħti. Dan b'detriment għal persuni u familji milquta mill-problema ta' droga. Caritas qed iġġedded proposti mal-Ministeri konċernati biex il-Gvern jikkonsidra jżid il-grants li jingħataw mill-Gvern lill-4 ċentri ta' riabilitazzjoni tal-Caritas. Għaliex dawn l-aħħar snin kellna telf finanzjarju konsiderevoli kull sena. Minkejja l-ġbir ta' fondi li jsir u għajnuni toħra mill-benefatturi. Dawn iċ-ċentri jinsabu 2 f'Ħażebbuġ, f'Birkirkara u f'Baħar iċ-Ċaq. Meta l-ħamis fil-għaxija ndirizza l-lejla ta' solidarjetà waqt ċerimonja li fiha persuni temmew b'suċċess programm ta' riabilitazzjoni mid-droga f'San Blas, Monsinjur Victor Grech saħaq li l-poplu Malti għandu fiduċja fil-Caritas għax dawn ifittxu s-servizzi tagħha. Dan jixħduh is-694 persuna li s-sena l-oħra fitxew il-programmi u s-servizzi tal-Caritas, 7% aktar mis-sena 2011 u 34% aktar mis-sena 2004. 40% taż-żgħażagħ fittxew l-għajnuna minn jeddhom fejn l-etajiet ivarjaw bejn 12 sena sa 51 sena. 50% taż-żgħażagħ li fittxew l-għajnuna mal-Caritas fl-2012 kienu bla impjieg. Filwaqt li l-użu tal-eroina naqset, l-użu tal-kokaina żdiedet b'7%. Għal ukoll li drogi sintetiċi, il-kannabis u x-xorb alkoholiku żdiedu ħafna f'Malta fl-aħħar snin. Dan il-cocktail ta' droga li xi wħud miż-żgħażagħ qegħdin jieħdu minn età bikrija qed jirrendi trattament u l-kura aktar diffiċli. Matul is-snin li ilu jagħti s-servizz tiegħu lill-Caritas, Monsinjur Victor Grech għaraf li jekk bniedem ikun miss il-qiegħ xorta waħda għandu l-potenzjal tiegħu fejn jista' jqum minn dan il-qiegħ jekk isib il-fiduċja u s-sapport kollu mistħoq lilu dejjem fil-ħniena infinita ta' Alla. Fraħt u bkejt ma' numru kbir ta' żgħażagħ b'dawn is-snin. U mhux biss fraħt u kbejt ma' dawn iż-żgħażagħ, imma ma' tant nies imtaqla bid-dbatija li taf toffri l-ħajja. Ġarrejt ġo fija d-dbatijiet l-insigurtà u l-weġat tagħhom. U bqajt nemmen fihom u nħares il-qudiem b'tama ġdida. Waqt il-preżentazzjoni tal-gradwazzjoni tkellmet mara li kemm żewġa kif ukoll it-tifel tagħha għaddew mill-problema tal-vizzju ta' droga. Il-mara spjegat kif bl-għajnuna tal-Caritas irnexxielhom jelbu dawn il-problemi. Fit-tmiem ta' din iċ-ċerimonja ingħataw ċertifikanti tal-gradwazzjoni kif ukoll għamel id-diskors tal-għeluq l-Arċisqof ta' Malta Pawlu Cremona.